Preview. Preview. Tanura bela jselmilkom u jagħtikom merħba għal-programm numru 104 mis-sensiela botta u risposta. Nhar it-tnejn niskuża ruħi jekk ma stajniex ukoll nagħmlu l-programm, imma sfortunatament problemi ta' saħħa ma permettewlix illi nkun nista' nxandar dal-programm għalkemm forsi m'iniex 100% f'sikti imma ngħidu hekk qiegħed aċċettabbli biżżejjed biex inkun nista' nidħol u nagħmlu bħassol il-programm tal-lejla kif qegħdin taraw għandna diġà l-ewwel pakkett ta' panel qabel xejn sellem il-Kyle Parnis illi ser jingħaqad miegħi għal din l-ewwel parti. Kyle insellimlek. Buonasera lilek u s-segwaċi kollha tagħna tal-Kamra Sportiva u wkoll tal-programm Bassir issa. Eżattament. Mela, qabel ma nibdew il-programm tal-lejla naraw naqra t-temi prinċipali illi ser ikollna matul il-susija u kwart li sejrin nagħmlu flimkien. It-temi tal-lejla huma dawn. It-temi ewlenin tal-programm tal-lejla. Aspettattivi u ambizzjonijiet fil-kampjonat BOV Challenge. L-ambizzjonijiet ta' Balzano Sirens għal dan l-istaġun. Nanalizzaw is-suq ta' trasferimenti li għadu kemm intemm. Mela, rajna hemmhekk ukoll il-temi prinċipali li ħan iddiskutu matul il-programm tal-lejla ħanibdew bil-kampjonat BOV Challenge li ħajibda wkoll fit-tmiem il-ġimgħa li ġej għal dan il-għan miegħi fuq il-panel il-lejla għandna lil Nicolas Pulis, plejer ta' Balzan, u lil Steve D'Amato, il-coach ta' Sirens illi, skużawni, nixtieq nirringrazzjahom tal-li il-lejla oġobhom jingħaqdu magħna għal dan il-programm BOV Challenge li fittejtu ħibda fit-tmiem il-ġimgħa li ġej. U blajnuna tal-grafika naraw naqra minn se jkunu l-protagonisti ta' dan il-kampjonat għal dan l-istaġun. Għanna il-Balzan, Birżebbuġa St. Peters, Fgura United, Gudja United, Marsa, Melita, Imġar United, Imtarfa, Pieta Hotspurs, Santa Lucia, Siren St. Andrews, Swiq United, Vittoria Stars, Zebbuġ Rangers u Zurien. Karl. Tajb li wkoll tibda billi tagħmel introduzzjoni 16 il-tim li qed ifittxu żewġ postijiet fil-Malta Premier League tal-istaġun li ġej. U naħseb kelli nazzar dawn għamilt bassira l-lejla magħna għandna tnej jew nkella kellek tgħid li x'taħseb, naħseb huma dawk it-tnej li nara li fl-aħħar tal-kampjonat Challenge League dawn ikunu Premier. Fil-fatt Balzan u Sirens, jiġifieri ħaġa first of all għandek mhux għax qiegħataw imma jaf llum drawni kif nitkellem in-nies fil-programm. Steve D'Amato għalija wieħed mill-top coaches Maltin li għandna. Lettura tal-logħba perfetta, bniedem ta' ċerta esperjenza u valur, jiġifieri Sirens ukoll għandhom players validi u Balzan jista' jenqos. Jien nemmen li Balzan kemm niżlu u jerġgħu jitilgħu. Jiġifieri kellek it-bassira tiegħi fuq it-timijiet li ħanerġa' nara fil-Premier. Naħseb qegħdin hawn ħdejna magħna llejla. Nemmen ukoll li se jkunu tnejn il-protagonisti li se jkunu f'dan il-kampjonat infakrulkom ukoll qegħdin live għal daqstant kull min jixtieq jintervjeni fil-programm tal-lejla jista' jagħmel dan fis-sezzjoni tal-kummenti li għandna miftuħa għalikom. Qabel ma nibdew nitkellmu naqra aktar in-depth, però Nicolas u Steve, forsi xtaqt kumment fuq il-kampjonat in ġenerali minn għandkom it-tnejn, qabel ma mbagħad nibdew niddiskutu anke t-timijiet tagħkom u affarijiet oħra relatati. Steve, tibdent? Tajjeb,
Nisalem lilek Antonello, il-Karl u l-Nick, nirringrazzja l-Karl tal-klim zbiħ li għal-fuqi. Kampjonat, il-kampjonat ta' Challenge huwa kampjonat diffiċli ħafna. Bes bilanċ dejjem fih il-kampjonat. Ħafna drabi juri dan anka bir-riżultati, ħafna viċin ta' xulxin it-timijiet. Ovvjament ikollok dawk li jibdew favoriti. Semmejtu intom li forsi taħsbu li Balzan u Sajrin sista jkunu mal-favoriti, iżda żgur ikun hemm timijiet oħra bħal huma Merita li għadhom kemm ġejjin mir-relegazzjoni flimkien ma' Balzan. Kif ukoll anke timijiet oħra bħal Swieqi li tant kienu viċin l-istaġun li għadda li mmissjaw pratikament fl-aħħar żewġ partiti li żgur ikunu ma' nagħta fuq. Iżda il-problema ta' challenge dik mhux biss in-naħa ta' fuq, iżda anke iż-żewġ postijiet li jisfgħu relegati t-timijiet. Għaliex it-timijiet jarmaw b'saħħithom ħafna, speċjalment kif nafu li kif inhu regolament tal-kampjonat li wara li kulħadd jilgħab partita ma' kulħadd, jiġifieri wara 15-il logħba. Kulħadd ikun jaf il-verdett tiegħu fejn ħajkun. Jekk issa jkun ma' dak it-timijiet li ħajjiċċellenġja biex jitla', jew kellha ħajkun ma' l-aħħar tminja u t-tama tiegħu tkun lis-salva. U dik hija forsi waħda mill-punti negattivi ta' dan il-kampjonat li l-partiti huma ftit wisq. Li inti wara 15-il logħba tkun taf il-verdett tiegħek huma ftit ħafna għaliex it-timijiet kif nafu jistgħu jiġu moment ħażin. U li nlagħbu 22 partita jiena li f'kampjonat fi żminijiet tal-lum dan jiena nħossi li 22 partita huma ftit ħafna meta wieħed iqisu aħna nsegwu kampjonati tal-livelli barra. Nafu li l-partiti huma ħafna iżjed. Allura wieħed jgħid li inti tissemmi l-problema x'in is-soluzzjoni. Is-soluzzjoni għalija hija faċli ħafna, hemm 16-il tim, 15-il partita u flok ninqasmu nilagħbu ġust logħbiet kontra xulxin ikun hemm 30 logħba, jien naħseb 30 logħba huma fer huma ammont tajjeb ħafna biex wieħed ikun jista' jiġġudika sew u jagħti żgur jaċċerta ruħu minn hu l-aħjar rebbieħ u minn huma l-inqas ġixtimijiet li ħajaqgħu. L-ewwel ħaġa insellem lilek Antonello, Coach Steve u Karl. Grazzi tal-istedina. Lejna naqbel ħafna ma' dak li qal il-coach. Nemmen li dis-sena il-lig ħajkun ibbilanċjat ħafna. Diġà rajna is-sena oħra fejn kien hemm bilanċ bejn kull tim. Naħseb illi taqta' lill-belt illi kienu b'saħħithom ħafna, nemmen illi kien hemm kompetizzjoni tajba bej l-ewwel 8 timijiet biex jitilgħu fil-Kampjonat Premier. Mill-fil ħadd sissa mill-friendlies li labna nemmen illi hemm bilanċ, hemm kwalità tajba. Hija l-ewwel esperjenza tiegħi illi qed nilgħab fiċ-Challenge League. U biex inkun onest, it-tip ta' futbol li jintlab huwa wkoll differenti. Ġifieri għadni qed nidra it-tip ta' futbol li jintlab. Imma naħseb illi huwa futbol intensiv, naħseb illi huwa lig kompetitiv ħafna u naħseb illi hemm talent tajjeb ħafna, speċjalment fil-Maltin meta labna dawn il-friendlies, dik hija xi ħaġa li innotajt waqt il-logħbiet. Mela, battu ġuġ punti interessanti ħafna li xtaqt niftaħ naqra fuqhom u wkoll nibdew niddiskutu wkoll l-ambizzjonijiet tat-timijiet rispettivi tagħkom. Ovvjament feel free li anke Kajl kun irid iżid xi ħaġa. Ton, koħan idħol spunt li qal tajjeb ħafna Nikolas. Ħafna nies jgħidulek dawk li esperjenzaw il-First Division u anke l-Premier jgħidulek li saħansitra ġeneralment il-First u iktar kumbattut u iktar diffiċli mill-Premier. U naħseb knowing kif taħseb inti ngħidlek fuq dik it-tema ġejjin. X'taħseb? Fil-fatt l-iva u le, għax issa kien qatt iż-żewġ punti li kont se nitkellem fuqhom, Karl. Niki, jint semmejt li din hija l-ewwel esperjenza tiegħek fiċ-Challenge League. X'differenza rajt bejn l-istil ta' futbol li se tibda tilgħab issa
matul dan l-istaġun ma' esperjenzi oħra passati. Le, nemmen li mill-ftit friendlies li labna sewa nitkellem, imma innu tajt li hemm ċertu intensità li tinżamm matul il-logħba, ġifieri dik naħseb kienet mill-aħda affarijiet li kienu mhux ta' sorpriża ta' imma stennejt li forsi intensità ma tiġix sekwita dak il-mod sal-aħħar tal-logħba. Il-futbol jintlab forsi b'mod iktar dirett fejn fil-Premier issib timijiet li jżommu ħafna l-possess, ċertu element ta' tattika. Fil-lobit li labna tara timijiet li huma diretti, huma b'saħħithom, jippressaw. L-aspett fiżiku huwa importanti ħafna fiċ-Challenge League, jiġifieri din hija xi ħaġa li rridu nkunu lesti għaliha, speċjalment mit-tim tagħna. Nemmen qed naħdmu tajb ħafna, imma hija waħda mill-differenzi li nnotajt f'daw l-aħħar logħbiet li labna. U biex nibqgħu naqra miegħek u ħandaħħana wkoll il-karfja Balzan l-ambizzjonijiet li għandhom għal dan l-istaġun. Nimmaġnu wieħed mit-timijiet li wieħed qed jistenna li titilgħu mill-ewwel. Tħossukom bħala l-favoriti? Fimni Antonello, irridu nżommu f'moħħna li aħna bħala tim aħna kompletament kważi ġodda. Minbidlu ħafna players, telqu ħafna, ġew ħafna. Nemmen illi qed naħdmu tajb ħafna mal-coach. Biex nkun onest miegħek, qed naħdmu flimkien biex nibdu identità, naħdmu fuq dak li jixtieq il-coach minna. Mhux ħanikdiblek, nemmen illi fit-tim hemm potenzjal, hemm grupp ta' Maltin li għandhom talent, speċjalment fej meta titkellem fuq iż-żgħażagħ għandna hemm players promettenti ħafna. Imdawrin barranin nemmen li huma b'saħħithom, jiġifieri biex inkun ċar naħseb illi ħanaffrontaw kull logħba biex nerbħuha, nagħtu sfida għal kulħadd u hopefully sal-aħħar tas-season inkunu mal-ewwel żewġ timijiet u nitilgħu fil-kampjonat Premier. Biex inkomplu nafu Balzan qabel ma nitkellmu naqa' ma' Steve. Dan naħseb se jkun test ukoll interessanti u importanti għal Andrew Cohen, il-coach ta' Balzan. X'taħseb? Mela ħares hemm fil-fatt din hija esperjenza wkoll għalih. Mela li għandek punt jien ħaġa nista' nirrakkoputu għaw ħamur ftit lura jien to tell you the truth. Għandi it-tifel il-kbir kien in-nursery ta' Balzan. U issa qiegħed ma nħibs imma żgħira du Balzan. U għalkemm ifhimni m'hemmx kif taqbattejt link daqsa kbira għax iż-żgħir għandu 5 snin imma jien naf kif taħdem il-familja Balzan għax Balzan hemmhekk mhux klab tal-futbol hemm familja għandek il-Peter li nsellimlu minnaw. Ħankun sinċir, jien bqajt esterefat kif Balzan waqgħu. Onestament, għax meta ġi Dave Rogers, ġifieri, onestament, qatt ma kont għadni esperjenzajt xi ħaġa hekk dak kien jibbatilna l-kummenti, jibbatilna l-videos anka li tfal issa tiegħi Zairborn 2020. Jiġifieri hemmhekk emmnuni vera bqajt iċċassat kif huwa Balzan. Imbagħad f'daqqa waħda ma nafx ġara. Imbagħad daħal Andrew Cohen u meta daħal Andrew Cohen it-tim ta' Balzan waqa'. Issa ma waqax it-tort ta' Andrew Cohen, ovvja li le, imma nemmen li da żmien li jista' Andrew minnaw nsellimlu kollox huwa ħabib tiegħi personali. U nirringrazzjaw ukoll tal-li mill-ewwel kooperazzjoni massima meta għaddina xi ħadd. Umilta assoluta u rispett. Erħilu aħna jenu inti tnejba jizda li ħaxdimna tefana mal-ħadi u ċelebrajna bl-sħadi jaw. Imma, komplu fuq il-punt. Naħseb li issa ħajkollu vantaċ, għax issa l-plejers li għandu, għal-kem il-gdemi kollok il-taqlib, plejers jitilqu, plejers jiġu. Huwa,
diġà għandu esperjenza u jaf ċerti karatteristiċi ta' ċertu players u għalhekk jiena meta tkellimt u għedt li Balzan hemm dik l-esperjenza tiġejja fuq u affarijiet. U mbagħad meta rajt il-coach Steve D'Amato fuq Sirens li hemm timsaħħtu wkoll. Għalhekk jisnina I ventured ma rridx issa jiena lajn Nostradamus dawn huma kollha ħsibijiet da qed li ngħid dat ħajkunu ħalli ma ngħidx huma ngħidilha u ma ngħid ħajkunu mat-top 3 contenders. Għalhekk dħalt f'dik is-sitwazzjoni li semmejt u n-nukleju li hemm plus li ta' min jinnota wkoll li Balzan hija nursery għammiela, Meta ngħidlek nursery għammiela hija nursery minna ħorġu balla players. U hemm nursery serja wkoll, ġifieri issa ma il-First Division. Il-First Division huwa annimal għalih, kif diġà spjegajtilkom, u rrid punt tajjeb ħafna li oġobni wkoll tal-Coach D'Amato huwa il-fatt li hemmhekk hemm ftit lob. Taf li jiena kultant il-First Division iktar milli lik nisħelu isom lob final. Fuq il-fatt kaj, pero. Ħalli, għax xtaqt nsaqsi xi domandi l-Steve u anke l-Nikki wkoll fuq il-format, ma qabel ma naqbdu fuq il-format. Steve, l-ambizzjonijiet ta' Sirens għal dis-sena. X'tajdek? Aħna ovvjament l-ewwel ħaġa meta tim jieħu relegazzjoni mhix faċli biex tadatta kif bidejja tajjeb Nick. Mhux faċli biex tadatta dan il-ligu żgur illi bħal-Balzan sabuha ftit diffiċli wkoll f'dawn il-parti ta' ħbiberjeri żgur li jgħinuhom biex ikunu jistieħdu f'din l-intensità u qed insemmi hekk. Għaliex da ġara lis-Sirens, inti meta tim jisfa relegat għandek tibdila radikali fl-iskwadra. U tibdila wkoll fil-kampjonat għaxilu huwa stil kompletament differenti mill-kampjonat Premier, mela inti sakemm tadatta ħadbati ftit. Imma jien nagħtikom eżempju ċar x'ġara s-sena li għaddiet lis-Sirens u kif l-affarijiet jista' jinbidlu mill-lum għall-għada. Mela dan aħna l-ewwel partita kienet mal-Belt u fallejna 3-0 l-istaġun li għadha. L-ewwel partita tal-ewwel diviżjoni, partita fejn labra tajjeb ħafna u żgur ir-riżultat ma kienx jixraq il-logħba. Dejjem kellha terbaħ il-Belt imma 3-0 kien daqsxejn kiefer. Wara dakinhar aħna ħadna 7 partiti fejn bil-kont ma stajniex nitilfu logħba. Kważi ħafna minnhom rebħ drojiet. Posthom erbaħna 3-0 f'ġimgħa konsekuttiva ma' Pjetà li spiċċaw ir-raba' ma' Swieqi li spiċċaw it-tielet. Ġiet peċ ħażina, fallejna logħba wara trofi, ġiet peċ ħażina u budget bil-kontra. Ma stajniex nirpu partita. Ġew ftit numru ta' riżultati żiena u qbadna mal-aħħar 8. Meta ġib biex inqasam dal-kampjonat mela fejn li nagħtu 3-0 lil Pjetà, fejn li 3-0 li Swieqi, qed tħossok inti tista' tiġġieled ma' quddiem. Qed tħossok li ħadd tiġġieled għall-promozzjoni, ġie mument daġej ħażin u spiċċajna mal-aħħar 8. Orrajt, u mbagħad kien hemm punti biżejjed mal-aħħar 8 għaliex inti peress konna viċin ħafna niġu mal-ewwel 8 punti kienu għolin. Ħadna ġiġi rebħiet mill-ewwel u b'dak il-ġiġi rebħiet konna ġa biżejjed kien ġasal fit-tim. Imma il-punt huwa li intilfet l-opportunità li ġie mument ħażin li tmur għall-promozzjoni. U dik hija waħda għalhekk sem irrimarkajta sa ta' ġimgħa ieħor imma hekk irrimarkajta n-numru naqqas tal-obit ħajaffettwa żgur. U qed insemmiha wkoll għaliex inti il-kampjonat kien kemm hu diffiċli li filli qed tħossok tista' terbaħ ma' ta' fuq. Tilab tajjeb u terbaħ ma' ta' fuq. Tiġi ma' tim ta' isfel u twaqqal punti faċilment. U dan semmilek anke ġi staġun ilu ma' Swieqi l-istess ħaġa. Nerbħu ma' ta' quddiem, ġejna droma stima waħda mill-ewwel logħbi dak mhux l-ewwel logħba li stima waqqat il-punti skurjawna fid-96 minuta ġabu 2-2, jiġifieri logħba li kien ħaqna nerbħuha daw l-aħħar xut tal-partita dak ġabuna draw. U mbagħad niġu ma' tim tal-aħħar u tfalli għaliex kull logħba hija imprevedibbli għall-aħħar. Il-kampjonat diffiċli ferm. Il-kampjonat huma timijiet kważi ndaqs ta' xulxin u qabel il-logħba pratikament ma tista' tgħid l-ebda naħa fejn jista' jmur. Ħammur fuq il-passat reċenti l-imtarfa qabel ma nqasmu t-timijiet, pratikament kienu kważi relegati, lesti. U timijiet oħra kellhom punti komdi biżejjed li sarajt ismani b'daq xejn ta' sports, f'daw is-7 partiti jerbħu ġis logħbiet, ħajsalvaw. X'ġara?
salvaw l-imtarfa u għaw timijiet oħrajn. Ġifieri l-kampjonat ma tista' qatt tajt ismani għandi stampa ċara sa tħares lejn il-belt li ġrow bih, jew meta kien hemm misliema li kważi sa ġrow bih ukoll. Iżda timijiet l-oħra huma bilanċjat immens. U ta' darba kien waqgħu il-beltu ta' sliema. Ġifieri l-oħrajn dejjem hemm bilanċ u qatt ma tista' bekk sabiħ tal-logħba u bekk sabiħ ta' dan il-kampjonat li l-partita qatt ma tista' tgħid fejn li ma naħa tista' tmur. Imma fejn qed tara sa fejn taħseb nistgħu taslu dis-sena? Le ovvjament aħna nista' ngħidu l-istaġun li għadda saqna li morna ħjar. Għaliex it-tama tagħna kienet li niġġieldu ma ta' quddiem u ħassejna bil-potenzjal li t-tim beda jilgħab. L-istajna konna hemmhekk allura ovvjament dan il-kampjonat aħna li insibu postna mal-ewwel tminja u mbagħad meta tkun mal-ewwel tminja m'hemmx l-oħra ħaġa waħda biss tara li tiġġieled ma ta' quddiem u nħossu li bit-tim li armajna. Kemm players lokali jiena ħassejt dan l-istaġun illi fej forsi stajna jew fej forsi fallejna xi ftit l-istaġun li għadda, fej forsi kellna xi nuqqasijiet. Din is-sena minna minn kollox biex fix-xhur tas-sajf intejbu fejn nuqqas li kellna l-istaġun li għadda. Rajna fejn hu nuqqas u jiena nħoss illi tajjibna. U għamilna ħaġa oħra wkoll. Żammejna nukleu ta' players li kienu l-istaġun li għadda. Allura aħna il-proċess, issa s-sena dit kien hemm proċess kif semma Nick, dan huwa proċess twil għal-Balzan. Tibda n-numru ta' players fil-li tibda bit-8 barranin, issa tibda 3, aħna ġretinna l-istaġun ta' qabel. Aħna l-ewwel target tiegħi kien jien kont kuntent bis-squadra, stajna morna ħjar, iva, xtaqna morru ħjar l-istaġun li għedda, iva. Imma ħassejt li l-irtokki kellhom ikunu minimi. Imma f'posthom bi players ta' kwalità li jistgħu jtejbu l-isquadra. U aħna kien nexxinna nagħmlu, żammejna n-nukleu ta' players biex aħna ma jkunx hemm dak it-tibdil radikali li titterċarta tibda mill-bidu. U irranġajna, tajjibna f'dak in-nuqqasijiet li aħna stajna minn naħjar żgur li staġun li għadda. Ara t-target tat-tim huwa li jsib posthom mal-ewwel 8 u mbagħad ovvjament jiġġieled ma' timijiet ta' quddiem. Mela, qegħdin naraw ukoll xi messaġġi li daħlulna, bagħtilna Brady Buġejja fejn qed jgħidilna semmilna ġiex timijiet li wkoll investew din is-sena li huma Swieq United u Birżabuġa St. Peters. Min taħsbu li jistgħu jkunu s-sorpriżi tal-kampjonat? Nicky u Steve. Issemmew da żewġ timijiet, ma nafx hekk forsi hemm xi timijiet oħra li taraw li jistgħu jisfidaw ma ta' fuq. Nicky. Jiena nista' nibda, jekk ħanibda jiena, Swieq ma tkun sorpriża. Għal Swieq huwa meta inti tispiċċa tielet huwa l-iktar tim viċin li ħatmur għall-promozzjoni. Swieq illum mi sorpriża, Swieq li hemm titejbu sa ġu wara l-ieħor u s-sena kif irrimarkajt qabel kienu tant viċin li jiksbu l-promozzjoni. Iżda fallitilhom fl-aħħar ġrani ta' spejjeż ta' tarxin. Timijiet oħra għandek il-pjetà dejjem b'saħħitha, dejjem tfal tajbin, dejjem ħajġidu ma ta' quddiem. Iż-żurrier ma rajthomx għaddin tal-istaġun la parti ta' ħbiberija ma dejjem jiġu mal-ewwel 8, dejjem ikollhom tim b'saħħtu u dis-sena ovvjament jippruvaw tejbu fuq li ġabu. U dan il-kampjonat dejjem joħloq mbagħad is-sorpriżi. Birżabuġa li kien kisbu promozzjoni għamlu squadra b'saħħitha, squadra tajba ħafna li żgur ħadd tkun qed tiġġieled ma ta' quddiem. U sorpriżi jkollok ħafna li ġdanna dejjem jinbeċċi tim li inti tkun qed taħseb mod u jiġi mod ieħor. U l-istess ħaġa jiġi fir-relegazzjoni fejn qatt bsarna l-istaġun li għadda ħata ħallija. Kważi tim stabbilit bej Premier u First. Ara kemm il-darba talaw ħallija dal-aħħar staġuni. U jaġu jinżlu fil-First u fil-First jerġgħu morru tajjeb jew jitilgħu jew ikunu viċin. U fl-aħħar mill-aħħar spiċċaw it-timijiet relegati. Ara dejjem tinbeċ xi sorpriża fuq in-naħa ta' fuq. U dejjem ikun hemm xi sorpriża fuq in-naħa t'isfel. Nicky, Jacob Falzon qed jissuġġerixxi l-Santa Luċija. Ifimni, aħna labna kemm ma' Swieq u kemm ma' Birżabuġa fil-preseason u nemmen l-itnejn u ma' timijiet b'saħħithom, nemmen Swieq għamlu xogħolhom tajjeb u kwistaw players tajbin u l-istess Birżabuġa. Jiena kont ma' Santa Luċija u affarijiet pożittivi biss issa ngħid fuq il-klabb. Nemmen li kull sena ikunu hemm biex jagħtu sfida, sena oħra jgħaddew minn fażijiet fejn kienu tajjeb ħafna. Ġifieri mhux ħanajt li jistgħu jkunu sorpriża għax Santa Luċija dejjem huwa klabb li jikkompeti u jagħti logħba l kulħadd.
Jien naqbel ħafna tajjeb mal-coach, nemmen li kull tim irid jaħdem biex jistabbilixxi ritmu, għax nemmen li meta taqbad ritmu, it-tim jista' jidra kemm jerbaħ kemm jitlef. U hija problema kbira jekk inti tidra titlef, għax diffiċli biex toħroġ minnha. U jekk tidra terbaħ huwa tajjeb ħafna it-tim jibda jibni konfidenza, inti tibni ċertu relazzjoni mal-plejers l-oħra u bekk ikun hemm ċertu suċċessi. Ma nafx, ma nistax nipinpoint ja tim li nemmen li ħajkun sorpriża, imma kif qed qabel naħseb ħajkun hemm bilanċ tajjeb u ma tista' tieħu l-ħadd for granted. Kull logħba hija storja u rridu naffaċċjawha bl-aħjar mod possibbli. Mela, koħan nżid punt jiena. Pereżempju, jiena meta nkun qed nitkellem hawn nista' qed naqgħod jigsaw puzzle mat-tem li kien hemm rikorrenti u għal xi xirridu naslu. U fil-fatt li hemm interessanti u tal-meraviglia f'dan il-lig u għadan li fil-li inti li għat ma tafu fil-li tieħu ġiskossi ta' fil-li f'daqqa waħda tispiċċa hemm isfel. U daw ġifieri ġraw xi ħaġa rikorrenti da f'dal-kampjonat fil-li qed tiġġieled għalik pum. U ġiri anka ġiġdrojiet, mhux telfiet ta' għax tgħid telfiet all right, tippretendija. Imma tantu nistħajlu jien, u għawek qed tidħol inti wkoll Antonello fiha dil-biċċa, qisu il-kampjonat tal-fers jien nistħajlu, qisu il-Grand Prix ta' Monaco. Bliċ kien żball fil-li qiegħed hemm fuq, fil-li qiegħed hemm isfel. U għawek naqbel ukoll għalhekk qedtilkom inħobb naqqat li beda jitkellem Coach Steve. Il-format tal-kampjonat. Fl-opinjoni tiegħek, Steve, bħala bniedem li għawek għandek iktar wieħed esperjenza magħna, kellek tissuġġerixxi xi ħaġa fuq il-format tal-kampjonat taċ-Challenge League biex toħroġ inna. Għana nibdow bl il-punt ta' tluq. Il-punt ta' tluq 22 logħba huma ftit wisq. Fit-22 logħba vera li tista' tgħid orajt tim il-b'saħħtu jista' joħroġ it-tim l-inqas b'saħħtu forsi ħajjaqax 22 fihom. Imma li jinqasmu wara 15 il-logħba jiena lija huma ftit wisq. Meta ħana qegħdin semmu 22 partita taf x'qegħdin ngħidu. Ħanajdilkom ħamur fuq kampjonati. Il-Championship l-Ingilterra, il-League 1, il-League 2. Daw jelabu 23 u kun għadda round. League 24 tim, u kun għadda round 23 tim. Jekk imorru f'kampjonati maġġuri kollha 38 partita, x'kollha kampjonati 20 u jelabu 19 għal darbtejn 38 partita. Il-kampjonat Premier tejjibna ħafna. Għaliex il-kampjonat Premier qegħdin nilagħbu ammont sabiħ 32 logħba oħra. 11 sakemm jinqasmu tajdi mux anka l-Premier inqasam. Il-Premier inqasam wara 11 logħba inqas minn tagħna imma għandek it-tieni ċans. Fil-kampjonat Premier għandek it-tieni ċans għax darbtejn inqasam il-kampjonat. Aħna 15 logħba ftit iżjed milli kif inqasmu l-Premier. Imma ċans huwa ta' darba. Jekk inti ma mbagħadx ma ta' fuq, jew f'ħedet, u mbagħad inti għajdi kif ħadd immotiva l-players meta inti target tiegħek ikun li tikseb il-promozzjoni u tinqabbad ma temm isfel. Kif semmejtek inti jiġi daqsxejn mument ħażin, ġiex titlifi, jew ġiex drojiet, fi 15 logħba m'għandekx fejn tirkupru, m'hemm spazju fejn tirkupra. Jekk kollok bidu daqsxejn ħażin, iċ-chances huwa qed tispiċċa mal-aħħar 8. Dan hu allura jien waħda mill-affarijiet jien naħseb jekk il-kampjonat irid jibqa' jinżamm b'16 tim li m'għandix xejn kontrija, jiena nħoss li l-aqwa format ikun jibqa' miftuħ għal kulħadd 15 logħba għal darbtej għal ġiex rounds, nilagħbu 30. U 30 inħossi huwa numru sabiħ ta' partiti fejn anke l-players kważi kull ġimgħa mhux ikollna ġieli breaks twal jew nkella beda l-kampjonat Premier ħajkun għaddew 3 partiti u l-kampjonat ta' Challenge League għadu ma bedix. Qed tifhem jiġifieri bit 32 logħba fil-kampjonat Premier u fi 30 logħba fil-Challenge League mhux se jkun hemm qabża f'partiti. Hemm inti meta tissemmi hemm 33% tolgħu iżjed fil-Premier milli fil-Challenge League. Għax għandek 32 ma' 22 li huma hemm gap enormi. Aħna sena għandit 22 partita, mbagħad ikollok waħda ta' trofi jekk tgħaddi, ikollok iżjed u f'vintaw is-sena li għaddiet
Li kienet idea tajba biex nnaqqas tilabda xi lob oħra it-tazza ta' bejn il-challenge league, ta' bejn il-challenge timijiet. Ma jiena nħoss li waħda mid-disappunti ta' dan il-kampjonat huma il-numru ta' lobbies. Dik jidher li qed jaqbel mal-kliem qal Steve, biss ħanes meta dik imbagħad għandi domanda jiex nistaqsi. U jien għandi oħra wkoll ta' Diki. Għajdja. Dak bil ma' Steve. Le, jiena naqbel, ifimni. Ovvjament, mill-aspett ta' player, iktar ma jkollna lob, iktar tajja, għax ifimni, aħna għalhekk qegħdin biex nagħbu l-futbol. Il-kampjonat u naqbel mal-coach illi inti wara 15 logħba illi s-season tiegħek ġiet determinat hija naqa diffiċli għaliex għax inti again kif qal il-coach jekk inti tibda b'ritmu jew b'logħba jew tnejn ħażin tirkupra ħafna. Is-sena l-oħra eżempju meta ġejna f'Diċembru ġejna mal-bottom 2 kellna ċans ieħor biex f'Jannar naħdmu ħafna u nsaħħu l-iskwadra u naħdmu biex forsi fit-tieni round niġu mal mhux fl-aħħar ġiex postijiet u niċċellenġaw biex nibqgħu fil-Premier. F'dal każ f'Challenge League jekk aħna ma nagħmlux it-top 8 within 15 games you've had it. So naqbel mal-coach li jekk jinqasam il-league 15 games naħseb jagħmel iktar sens. Iktar lok ta' opportunitajiet biex jagħmlu iktar players, għax iktar ma jkun hemm logħbiet, iktar ikun hemm spazju biex forsi jiġu introdotti iktar players. Fimni inti meta qed tipprova tiċċellenġa biex titla' fil-Kampjonat Premier kull logħba hija final, jiġifieri mhux għax jekk ikun il-kontra ma jkunx il-każ, imma fiktar logħbiet iktar hemm ċans li jingħata spazju għal iktar players. So dan naħseb huwa punt importanti fi-Challenge League. Nemmen li hemm talent kbir ta' players li forsi mhux qed isibu spazju fil-Premier u qed jippruvaw isibu fosthom fiċ-Challenge League. Biktar logħbiet, iktar ħajkun hemm ċans biex dawn il-players jiġu introdotti, jaħdu esperjenza, jaqbdu ritmu u forsi jekk jitilgħu ma' dak it-tim ikunu stabbiliti fit-tim li jkunu u jieħdu esperjenza fil-Premier. I mean, nemmen li jinħolqu ħafna iktar opportunitajiet meta inti tilab iktar logħbiet. Ġifieri jiena naqbel perfettament mal-coach u dik hija l-opinjoni tiegħi. Imma ngħid jien għal Malta, ma taħsbux li 16 tim huwa ħafna? Steve. Ifimni mill-kwalità li rajt fil-friendlies nemmen li labna s'issa naħseb 6-7 logħbiet. Kulħadd kien ta' ċertu livell, ġifieri u kif tkellimna diġà qabel, il-logħbiet is-sena l-oħra kienu close ħafna, ġifieri ma narax għal xi huwa ammont kbir biex inkun onest miegħek. Steve. Jiena l-istess, jiena anke l-Kampjonat Premier, jekk jista' jkun Ġan Kabrun ġibu 14 dejjem għatta ma kien hemm xejn. Ħażin meta kien b'14 fil-Kampjonat Premier. Kien hemm bilanċ anzi. Inti titqis meta tiżidu b'14 l-ewwel ħaġa tagħti opportunità iktar il-players Malti. Coaches iżjed. Timijiet illi forsi kienet tkun diffiċli ħafna lihom u rari rajnihom ismijiet fil-Kampjonat Premier tagħti l-opportunità li telgħu. Uħud minnhom żammu u stabbilixxu ruħhom għax dan ewwel is waħda. Il-Ligudja, Sant'Oluċija u Sirens telgħu it-tlielhom f'daqqa. U nara kemm damu hemmhekk alla volja, dam u raġa' waqgħu it-tlielhom f'daqqa. Jew telgħu fit-2018 u waqgħu fit-2023 għamlu 5 seasons it-tlielhom fil-Premier. Telgħu flimkien u waqgħu flimkien. Ifdaw telgħu kien kampjonat b'14 u nexxilhom iżommu posthom. Issa kemm qattrajna s-Sirens kienet l-ewwel darba li qattelgħu. Kemm il-darba kienu l-Gudja fil-Premier, kemm il-darba kienu Sant'Oluċija fil-Premier. U li huma nexxilhom jitilgħu u żammu posthom għaliex 14 tim tal-opportunità li daw it-timijiet inqas ikkwotati mhux daw l-ismijiet il-kbar jitilgħu u jieħdu opportunità. Ġifieri hemm ħafna vantaġġi li il-kampjonat ikun biżjed timijiet b'14, jiena naħseb li n-numru ideali kien b'14. B'12 inħoss li huwa tajjeb ukoll. M'għandix jiġifieri xingerker fuq minnaħa l-opinjoni tiegħi minn l-ammont ta' 12, iżda naqbel ma' kif qal Nick 16 huwa numru tajjeb ħafna u da jiġdu ir-riżultati li ġraw dal-aħħar żewġ staġuni meta l-kampjonat kien b'16 tim u jiġdu wkoll
il-friendlies li għamilna dal-istaġun fejn kollha l-partiti tilab ma ta' fuq u ma ta' isfel pratikament kollha l-istess livell. Mela, jiena nemmen li f'każ li jiżdiedu l-partiti, mela ħan nitkellmu hekk, mela inti l-plejers xorta qed tħalleshom, naqblu? Ekku, Ġifieri, xi spejjeż ħa jiżdiedu? Forsi ftit transport u hekk training xorta qed isir. Naqbel magħkom perfettament li kellu jsir an increase u kellu jsir żieda fil-partiti ħajbenefikaw ħafna nies, speċjalment dawk it-tfal nagħtu każ big guns bħal Belt, bħal Ħamrun, bħal Sliema, mela tifel ma sabx postu mal-ewwel ġottim tiegħu, mela ibatu ħajtkisser ngħidu aħna nġergo ġifieri fimtuni xi rid ngħid, hemmhekk ħejħu l-esperjenza u anki inti u di ma rridux ninsewha li mbejfer su Premier mbagħad għandek qabża ċeleste, ġifieri waħda minn dawk il-kbar. Ġifieri nemmen kuku aħna qegħdin daqsxejn poter, nemmen li iva għandkom raġun u naqbel magħkom li jekk jiżdied il-kampjonat speċjalment il-lob ħajkun ta' benefiċċju għal kulħadd. Mod speċjali fejn jidħlu talenti Maltin. Jien hekk nifhimha u ħaġa li rridu naħdmu fuq mod talenti Maltin. wieħed iqis dal-kampjonat huwa il-possibilità li jiena ta' ċans it-talent Malti. Meta inti għandek minn 20 plejer li tajjat fl-iskwadra, għandek 16 minnhom Maltin, 8 jridu jibdew. Ir-regolament jgħidlek ara kemm il-plejer Malti qed jieħu opportunità fit-tmiem il-ġimgħa. Mela inti għandek 8 times 16, 16 team. Ġifieri ara kemm il-plejer Malti hemm fil-ground qed jilgħab. Issa ovvjament peress li ikun hemm nuqqas tolobiet, ħafna skwadri ibda minni jiena ma tagħmilix twila daqshekk għaliex inti chances li jkollok suspensions u injuries ma tawwaġ daqshekk l-iskwadra, iżda dak il-numru tal-ammont tal-obiet jiżdiedu, l-iskwadra trid tikber, allura inti l-opportunità għall-players Maltin ħadd kompli tikber ukoll. Ġifieri inti dejjem qed tieħu a plus situation di dejjem rebbieħ fiha talent Malti jkompli joħroġ. Għax wieħed itqies ħaġa jara kemm il-plejers ta' kapaċità kbira irnexxilhom joħorġu mill-kampjonat tal-ewwel diviżjoni. L ħaġa hija ta' preparazzjoni tajba ħafna li plejera fil-kampjonat tal-ewwel diviżjoni. U ħanajt waħda wkoll li t-timijiet li spiċċaw jieħdu l-promozzjoni ħafna minnhom bi ftit irtokki il-plejers lokali ħafna minnhom jistgħu jżommuhom u jibqgħu għax huma ta' livell tajbin jilagħbu fil-kampjonat Premier. U ħansemmi xi meta ngħid punt nagħti ir-raġuni għal fejġi. Mela, insemmi Swieqi, sentejn 3 snin ilu kont magħhom fl-ewwel diviżjoni fiċ-Challenge League, nilagħbu ma' Ħażebbuġ fit-trofi, nerbħulhom wieħed xejn u nerbħulhom logħba tajba mhux jifieri għamilna logħba 9 minuta naqalgħu ġofrina u sidna ballu. Kienet logħba bilanċjata sa tat marret tkun naħa erbaħni wieħed xejn. Niġu ta' warajja mal-Mosta kienu top 6, m'iniex ċert kien iċ-sena li l-Mosta daħlet fl-Ewropa, għaddew bil-penalties minn fuqna, evident insemmi. Il-tim ta' Swieqi, tim tajjeb, tim ibbilanċjat, dik is-sena spiċċa xi 7 post, 6-7 post, ġiex logħbiet ta' trofi. It-tnejn morna tajjeb fihom, konna kompetittivi, tajna logħba tajba kampjonat Premier. Jiġifieri nħoss dak it-timi speċjalment ta' naħa ta' fuq tal-klassifika, il-Maltin ikunu preparati sew li x'kien jiġu għall-kampjonat Premier, mhux se jsibu dik id-diffikultà kbira, jew ħajarġgħu jitilfu posthom, jew kellha ħanajdu l-kelma kif ġieri għadnija fl-antik huma plejers tal-Challenge League. Le, il-plejers tal-Challenge League qegħdin jitramu, ikunu b'saħħithom biex meta jiġi l-mument u ċans tagħhom li jilagħbu fil-kampjonat Premier, jieħdu l-opportunità. Nik, kumment finali minn għandek għandu ma t-morru għal reklami. Jiena naqbel perfettament. Imma jiena nerġa' nisħaq il-punt taż-żgħażagħ. Jiena kont xi darba fejn meta kont mal-Belt niftakar miż-żmien fejn kien hemm 5 barranin fil-Premier u mbagħad ġibt 7 u kont nipprova nippuxja biex nkun mat-tim. Il-ħaqt żmien fejn konna tajjeb ħafna rbaħna 3 leagues f'5 snin naħseb meta kont qed nipprova nidħol fit-tim jiena, ġri kien diffiċli ħafna.
Sa mhux bil-fors kulħadd jipprova jagħmilha mal-ewwel ma' tim fil-Premier. Nemmen illi forsi kieku għadni żgħir forsi kont nipprova nieħu esperjenza fiċ-Challenge League ma kont biex iġib iktar esperjenza mal-ewwel. Għax nemmen illi kif qed hemm challenge tajjeb, speċjalment għaż-żgħażagħ kien ta' opportunità u jien naqbel ħafna ta' opportunità hemm fejn tikber. U ovvjament jekk tistabbilixxi ruħek fit-tim ma xiex le, ma narax għal xiex jekk tiġi biex tilab fil-Premier League ma jintużawx l-istess players. Ovvjament isur tokki tal-barranin jiżdu l-barranin ġri ikun hemm iktar competition within the team illi hija ta' benefiċċju wkoll players Maltin. So jien naħseb illi hija win-win situation. Mela, grazzi Niki u grazzi Steve tal-interventi tagħkom f'dan il-programm se mmorru wara qasira ta' riklami 4 minuti kemm jiena u Karl nieħdu bel-ilma u nirritornaw magħkom fejn flimkien issa ma' Roberto De Brincat niddiskutu s-suq ta' trasferimenti li għadu kemm intemm f'dawn l-aħħar ġranet. Inħeġġukom biex tibqgħu magħna dalwaqt inkunu magħkom. L-aqwa esperjenza lokali fuq eabet.com. Ingħaqad magħna u irbaħ. Tista' tilgħab fuq għażla vasta ta' Casino Games jew fuq l-isport favorit tiegħek. eabet.com. Dejjem ilgħab b'mod responsabbli. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb bikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u aġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. eabet.com, l-għażla tal-Maltin, fejn tista' tilgħab u tirbaħ, ingħaqad, iddepożita, biċ-ċans li tirbaħ. eabet.com, dejjem ilgħab b'mod responsabbli.
Merħba l-ura t-tini parti tal-program Botta u Risposta fejn fl-imkien miegħu ma' Karl Parnis s-sajna għatmana Roberto De Brincat. Roberto, nsellmulek, qabel xejn. Sellimlek Antonello, nsellem il-Karl u l-daw kollha tisegmuna. Buonasera, l-Aziz. Buonasera. Buonasera lilek ukoll. Mela, ftit tal-ġranet ilu inala s-suq ta' trasferimenti sew fix-xena lokali kif ukoll fix-xena internazzjonali. Kien hemm diversi ċaqliq, diversi argumenti, diversi kontroversji u biex nibdew xtaqt illi għalissa nħun kumment ġenerali minna ta'kom it-tnej fuq is-suq ta' trasferimenti. Qabel ma mbagħad bħassoltu nitlu fiktar dettali. Roberto, b'dinti. Naħseb kien suq ta' trasferimenti interessanti u għed mill-aktar li jdefna flus matul is-snin, speċjalment fl-Ingilterra, fej ovvjament komple joħroġ fil-beraħ kemm dan il-kampjonat huwa l-iktar wieħed b'saħħtu li hawn fid-dinja, banka bl-ammonti ta' flus li ntefgħu l-aħħar ġimgħat. Naħseb li ovvjament bħal Liverpool pereżempju naħseb nefqu b'mod eżaġerat. Jiena forsi ma jkollna ċans nitkellmu ma' xi ħadd xi supporter tal-Liverpool dwar jekk kienx hemm il-ħtieġa li t-tim li ddomina l-kampjonat Ingliż fis-staġun li għadda jonfoq dawk il-flejjes kollha. Dik hija mistoqsija li ovvjament ismin tina parib jekk Slot kellu x'raġun jew le. Kellek in-Newcastle pereżempju, tim li nafu li finanzjarjament huwa b'saħħtu li telef lil-Isaac nefaq 85 miljun fuq plejer ta' 20 sena Ġermaniż li da letteralment għax kellu 4 logħbiet tajbin mal-Under 21 tal-Ġermanja f'daqqa waħda l-valur tiegħu splod ovvjament. Mhux għax il-valur tiegħu huwa dak reali imma Newcastle kienu disprati biex fl-aħħar sigħat jixtru striker, allura il-prezz kien intefa' iż-żejjed. Rigward l-Italja, taqra l-kummenti tal-bloggers u daw il-ġurnalisti il-merkato tan-Napli jedituh xi vot b'saħħtu, ma ngħidu b'saħħtu. Jiena xettiku ħafna. Xettiku, ovvjament dejjem jibqa' l-fattur Conte li dak ma tistax tinnegah, però xettiku fuq ċertu transfers li saru tipo Lukka, Højlund, naħseb li hemm differenza kbira bejn daw iż-żewġ strikers u Lukaku. De Bruyne ovvjament, De Bruyne huwa De Bruyne, però għal 30 sena. Ġifieri ma nistgħux ninsew dik. Ovvjament kien hemm it-transfers li għamlu l-Milan, pereżempju Rabiot, li ħarġa jiltaqa' mal-padre eterno tiegħu ma' Allegri, Modric li din hija mistoqsija oħra. Jekk tara biex ma nħux ħafna ħin, jekk tara transfer market Taljan kellek Modric, De Bruyne, Dzeko. Se tkellmu fuq iżjed Roberto. Le, imma bil-mistoqsija hija l-Italja komplew jikkonfermaw li saru retirement home tal-futbol Ewropew. Għax meta daw il-players f'dik l-età jmorru ma' klabs Taljani u ma marrux ma' klabs li tiġġieldu biex kontra relegation apparti Vardi, marru meta mijiet ewlenin. U anke l-akkwist tagħhom jitqies bħala xi akkwist straordinarju. Naħseb hemmhekk kien inaċċel metjuri li ma stadju wasal il-futbol Taljan. Però issa daqshekk ħanħalli fidej sieħbi Karl biex jagħtilhom fil-opinjoni tiegħu u nkomplu niddiskutu mal-ħin. Fil-fatt, ħalla il-ħabib tagħna Roberto fejn il-ġimgħa l-oħra kien hemm dibattitu sħiħ mal-kollega tagħna Magri, li minn hawn insemmulu, jiġifieri hemm kontinwazzjoni sewwa tal-argumenti li ġab Roberto meta kien hemm id-diskussjoni. U iva b'nota dolenti għax jiena it-tim tiegħi huwa t-tim tal-kapitali tal-Italja, ngħid li sfortunatament illum jien li għext
il-kull minu tal-futbol Taljan minħabba l-fatt li niftakar l-Inter ta' Breme, Matteus, Umbat kellek il-Milan ta' Sakki, il-Milan ta' Capello, li dawn mhux tal-li dominaw l-Italja, tal-li faqgħu l-Ewropa. Ta' min jinnota li dawn it-timiet li l-Barcellona kienu jreduhom u jġibuhom jitkellmu waħedhom finals ta' għax li terbaħ Final Champions League erba' b'xejn. Skużani qed niftaħlek daqsxejn ferita, Sur Direttur. Imma li terbaħ Final ta' Champions League b'distak terba' goals. U mhux hekk biss ħankompli nsaħħaħlek l-argument mingħajr l-aqwa ġiex difensuri għax ta' min isemmi li dikinhar il-Milan kienu mingħajr Franco Baresi u Paolo Maldini li kienu tnej sospiżi. Alright, ci vuole. Ġifiri, meta nibdew nitnara l-markato tal-Italja, nibda ngħid isna ġejna bħal Skozja. Isna Celtic u Rangers u naslu żemm. U per eżempju, kas klassiku, it-tim ninżommi għaw jien ir-Roma. Meta ramewħ is-City għax jien għalija il-Dzeko ramewħ, għax dak mhux plejer ta' 18 miljun, Mana ġi, u fl-istaġuni li għamel Mana ġi t-tieni iktar top scorer tar-Roma. Kien hemm iva minn ma rnexxiex, bħal meta ġie Ashley Cole, imma l-bqija kull meta ir-Roma investew fi plejer li għall-Ingilterra kien spiċċut, ma r-Roma ġi u għamel tajjeb. Per eżempju, il-kas ta' Kolarov. Li wara mhux tal-li mar tajjeb ma' Roma tal-li kompla jlaqat il-Borma mar tajjeb ukoll ma' l-Inter. Ġifieri ejja nkunu ċari Imma l-problema x'inhi l-Italja? U għaw id-direttur ħabbel miegħi. L-ikbar problema l-Italja hija l-politika. U tgħidu l-politika fiex tidħol. Mela l-Juventus nagħtuhom il-ground ilhom bil-ground 12 sena. Jekk mhux iktar. I stand to be corrected. Imma, all right, il-Roma ilhom jittalbu għal-ground 13 sena. Kif ilhom jittalbu l-Milan u l-Inter u timiet oħrajn. Mela dan l-Italja, il-mafja li hemm l-Italja, il-korruzzjoni li hemm l-Italja, li Juventus għalfejn tihom u l-timiet oħra le. Għala. Għani nitkellmu għam affarijiet. U x'ġab da kollu? Ġab li fil-tim nazzjonali li dejjem ikun preżenti mal-ewwel erba'. U hekk ma ġiex mal-ewwel erba' ġi mal-ewwel 8 fit-tazza tad-dinja. Jgħidu falliment. Mela llum it-tim Taljan tan-nazzjonali li ma jgħaddix għal-kampjonat tad-dinja. X'inhu? Abbiss dak li ġab il-futbol Taljan, il-kummidi li hemm fil-burokrazija żejda ma nridu, dak li ħadu fil-li timen fuq fil-li tim tal-miżerja. U dik hija l-ikbar ħasra tal-kampjonat Taljan, mhux bil-fors l-Ingliżi jiġru kollha bi stadiums daqsiex u stadiums ippakjati. Il-gate money hija waħda mill-ikbar resorsi. Erħilu, għaw minnu miġnun ukoll, ġifieri meta kien hemm Chelsea li daw mix-xejn sabu il-wieħed Mr. Abramovich li tefaħħom fuq il-pjanta tat-timiet il-kbar tal-futbol. Dak jallem ukoll. Imma t-Taljani dan nies bħal Berlusconi spiċċaw. Illum min qed jiġi nieħdu aħna. Kellek tara t-tim tar-Roma ta' żmien Pallotta x'ħafna nies jgħidu jparlaw. Tafu li t-tim li kien għamel tar-Roma, all right, li kienu qalawna bitruffa kbira il-Liverpool. All right, full home u away. Aħna kellna nispiċċaw
final ta' Champions League mar Real Madrid. Umbat il-Real Madrid rebħu Liverpool. Daw huma momenti jirriflettu l-abbis tal-futbol Taljan. Tgħidu li l-għala. Mela ir-Roma kellhom tim, tant kellhom tim tajjeb, kellhom Salah. X'għamel Salah kif telaq mar-Roma? Kaxkar kullimkien. Kellhom l-Rudiger. Daw kollha fl-istess tim. X'għamel? Kaxkar kullimkien. Alison Baker. Alison Becker, prosit. Rebaħ ukoll. U imma għax ir-Roma, kieku r-Roma. All right. U l-Italja, il-politika tagħhom hi li flok tiffavorixxi l-Juventus imma taħdem għal l-għalenija tat-tim tal-Italja kollha, dal-falliment ma kienx jiġi. Ma kienx jiġi u t-Taljani jridu jgħidu mija kulpa. U jridu jerġgħu jibdew mill-bidu. Kienu tant. Anka issa nitkellmu kif inhi supporter tat-Taljani wkoll. Mela t-Taljani mhux inġurmati kienu l-aħħar li rebħu. U jillaqas ngħidlek rebħuha il-European Cup meta rebħu mal-Ingliżi. Dik rebħuha b'rigal ta' Southgate imma. Tilfu għal-Ingliżi dik mhux rebħuha t-Taljani. Eżatt, ħalli morru tas-suġġett. Illa nixtieq naħseb li hemm diġà punti li qajjimt indirettament. Ta' kajfu, pereżempju, il-fatt. Din hija nisġa qalbi, din hija. Ma tistax taqbad punt. Di isek qed tagħmel crossword, jew jigsaw puzzle. Eżatt, il-fatt li l-futbol Taljan sar ċimiteru tal-infanti. Għaliex m'hemmx grounds, m'hemmx introjtu sura. Eżatt. Biex impaxxu l-komune. Jon kella, għax dinna diġà wettal ħafna imma isek tajtni l-imbuttatura, right? Ikollok lab li daħħal ammont kbir ta' flus. Imma mbagħad jiġi l-calcio mercato u ma jinvestix kif suppost, permettu li ħanajt jien issa. Mela takom mhux pasta żgħata? Jekk le mhux għandhom sada tibżax. Li qedlek takom mhux pasta żgħata? Eżatt, għalija ġej. għandna 7 miljuni Mela ħana nitkellmu fuq il-merkato tal-Inter. Għax naf li ħafna qed jistennew mela. Quddiem saħħaħ tajjeb. Neħħejt il-Korea Arnautovic Ultaremi u ġibt il-Boni, skużawni, u rġajt tajt lura daħalt lura l-Pio Sports li huwa promising. Imma li tiġi fuq wara. Għandek bil-rispett kollu lejh, għandek plejer ta' 37 sena. Aċerni, ieħor ta' 35, Darmjan. Opportunità li tajjar plejer li swik il-kampjonat. Imma ħroġ il-ħaġa ġiet irrifjutat offerta ta' 32 miljun. Għax qasirt insemmi jismu ma tafhom qed ngħid. Għal-Ġermanista wara. Li kien għalijaj li tajtlu barra minn mindu tellifna l-kampjonat mal-Lazio u z-żomma minn mitli huma. Umbat taqla l-Pavard u ġib il-Lakanġi dak kien żball. Il-kummedji Lukman li tibqa' fuq Lukman meta taf li l-Atalanta ma rridux itulek, umbat dorna l-Kone, umbat dorna inaċċettabbli. Imma assidin tal-Inter u iktar importanti illi il-bilanċ jibqa' plus milli jarmaw tim biex forsi isiktu ir-rabja tal-parti tal-Interesti. U jiddispjaċini ngħidha u naf illi l-ewwel darba li mmur fl-Inter Club Malta se nsib min jgħid għax inti tpalla biex tpaxxi n-nies imma jiena dejjem ngħid isbaħ mill-verità m'hemmx. Jien għad għandi dubji kemm l-Inter tista' tidħol Champions League dis-sena din is-skwadra. M'iniex konvint. U l-logħba tal-Udinese kienet prova ċara. It-tim kellu jieħu investiment sura ta' nies fid-difiża u dak l-investiment ma ġiex għax ħlejna l-ħin. Ħlejna l-ħin fuq Lukman li dan l-Atalanta qatt ma kienu ħajtu għolna,
Għad nitkellem naqta parti tal-Inter ukoll. Andy Diouf huwa kaxxa magħluqa, Luis Henrique huwa kaxxa magħluqa. Minflok ġibna midfielder defensiv naqra sew u difensur biex l-età tad-difiża tinżel. Jien personali le, minix kontent bil-merkato tal-Inter, u stennejt iktar investiment. Jiena dejjem kont ngħid l-Inter biex tibqa' hemm fuq trid tonfoq 250 miljun. Imma long tri l-importanti illi il-bilanċ jibqa' bil-plus. Nista' ngħidlek xi ħaġa Antonello. Iva, u mbagħad Jien nisma' nemmen. Robert tkux kontent bil-merkato tat-tim tiegħu. Mbagħad nitkellem fuq tiegħu wkoll jiena. Iva. Jiena nemmen u naqbel miegħek 200% u xi data dan taf x'kien il-punto di partenza li jġibulek il-kifu. Għax coaches kbar kien hemm available. Il-problemi għadi, naħseb iktar jew ma kienux jafu x'kien qed jiġri b'Inzaghi għax kont inżomm l-Allegri available. Għax ċert li kieku Marotta kien jaf x'kien qed jiġri bir-rispett kollu lejn Kivu, li għalija Kivu se jkun dis-sena ħaruf tas-sagrifiċċju fuq l-artal ta' Oktri. Li kieku Marotta kien jaf x'kien se jiġri b'Inzaghi kieku llum l-Inter l-Allegri għandha coach. Marotta qed jirriskja ħafna dis-sena. Dak huwa fatt. Mela, jien naħseb illi kelli naqla fuq l-istonku qlajtu, jekk hawn min irid iwieġeb. Infakukom li għandna l-kummenti miftuħin fuq il-live tagħna. Issa intom kuntenti bit-transfer market tagħkom qabel ma mmorru l-item li jmiss? Tat-tim favorit Da belt, u għara kien komplien. Kontent ngħidlek le. Mhux il-players li ġew mhumiex ta' livell, però naħseb li jekk nuża l-istess raġunament ta' Antonello, naħseb il-merkatu tal-Juventus kien żbilanċjat għax ġabu tliet attakkanti ta' livell, x'inkun qed kollox. Però l-Juventus illum il-ġurnata għandhom 6 players offensivi għal 3 postijiet. U jiena biex tonfoq 60 miljun fl-aħħar sija ta' transfer market għal żewġ players li 99% ħajibdew bil-qiegħda ma nsibx li hija xi ħaġa strateġikament li tagħmel sens. Jiena bdew l-akkwisti kieku ma nafx il-Tudor u l-mod kif jilgħab Tudor, kieku naħseb li l-Juventus ħajlabu bil-4-2-3-1. Għax għandek il-Zegrova, għandek l-Openda, Dea, David, Konsejsaw, Yildiz u Vlahovic. Ġifieri naħseb hemm biex jilgħab dis-sistema, però Tudor jilgħab dejjem bi-3-4-2-1 u naħseb ħajspiċċaw tlieta minnhom bil-qiegħda. Naħseb il-Juventus rridu center back ieħor, center back flok Kelly, u naħseb l-iktar li kien hemm bżonn huwa right wing back li seta' jagħti ċertu spinta u ċertu livell. Mhux għax Joe Mario mhux ħażin, għax nemmen li Joe Mario ħajkun sorpriża jekk jilagħbu f'postu, għax jekk jerġa' jilgħab fuq ix-xelluk bħalma għamel nhar il-Ħadd hemmhekk laqas biss ħajati 10% mill-potenzjal tiegħu. Però naħseb il-Juventus kellhom bżonn center back flok Kelly u l-iktar xi ħadd fuq il-lemin li kapaċi jkavverja l-linja kollha. Ġifieri anke fil-gruppi fuq Facebook ikkummentajt li tajt il-vot ta' 6 out of 10 għall-merkat tal-Juventus. Jien ukoll nagħti vot għall-Inter mhux iktar minn 5 biex ma nkunx aħra xi ngħid 4, Karl. Mela, Antonello, jekk biex ngħid xi ħaġa tal-aħħar, jiena tajt 6 għax titqis ukoll li ċertu players bħal Arthur, bħal Douglas Luiz, bħal Nico Gonzalez, fl-aħħar mill-aħħar irnexxielhom isibu skwadra oħra. Allura dawk kienu peace fuq il-payroll tal-klabb u molli
irnexxielu jibgħathom x'imkien ieħor, però ovvjament stennejt li ċertu esiġenzi li kien hemm bżonn fit-tim jiġu indirizzati. sta ninsa oħra. Skużani, Karl, ġejt ħadd fuqek. Burdax. Taqt il-Zalewski lill-Atalanta meta daw ma redux iduk il-lukman. Bis-serjetà. Hemmhekk ma naqbilx Imma ma miegħek. isma' ma tawolhomx taħdak. Hemmhekk ma naqbilx miegħek. Għala 10 miljuni mix-xejn. Il-plusvalenza li għamlu minn dak it-transfer mal-ar qajmet suspetti. Imma Roberto, dak kif qed ngħidu, l-importanti għal Oak Tree li jagħmlu l-plusvalenza, jewx? Ija, ma ismani, ħanejdlek. Safrattant, l-Atalanta mhux l-Inter ma rridux jituħ il-Lukman, il-ħadd ma tawħ. Il-ħadd. In-Napli daħlu għalih ukoll, ma tawulhomx. Il-Bayern Munich daħlu għalih ukoll, ma tawulhomx. Rajt, ġifieri mhux xi ħaġa kontra l-Inter kellhom Għadix l-Atalanta. personali, sewa jgħidlek. Rajt, okej, huma qalu li l-klawżola li kellhom miftehma miegħu hija li ħallu jitlaq f'kampjonat ieħor mhux fl-Italja. In fairness l-Atalanta li ġitom ħażin ukoll li. Retegi tela in the middle of nowhere. Karl, Ma esmani, retegi, all right. Kieku retegi għadu hemm, taħda l-coach ibqa' ċert li Ma kienx jilab. flop. Right, flop. L-Atalanta, insa, il-bakketta maġika telqet minn hemm marret l-Ruma issa. le naqbel miegħek. L-Atalanta ma L-Atalanta ħarġgħu jispiċċaw lura tim medjokri ta' nofs il-klassifika li konna ndorrin naraw qabel. Kienu hemm għax kien hemm Gasperini. Full stop. Issa Gasperini x'ħajr nexxielu jagħmel l-istess ma' Roma jridu naraw. Imma l-Atalanta kienu f'dik kisbu s-suċċess li kisbu fl-aħħar snin mill-Covid law għax kien hemm Gasperini u ħoloq xi ħaġa maġika li daqsu kull plejer li jġibulu anke jekk qatt ma jkun lab futbol isir fenomenali, rajt għax Lukman kien skart ta' ħaddieħor. Cop Miners qatt ma kien xi plejer wow. Rajt, Retegi mal-Ġenova kien imma ma kienx jagħmel xi suċċess fenomenali. Daw kollha taħtu splodew. Issa naraw jekk jagħmel l-istess mar-Roma. Karl, fidejk, il-ġudizzju tiegħek fuq il-merkato ta' Roma, qabel ma naraw xi messaġġi. Mela, il-merkato ta' Roma kien, all right, maħsub għal qoddim. Iġifieri il-merkato ta' Roma sewwa dan il-frott tiegħu ma jridx bil-fors jintlaħaq din is-sena. Għalfej għadix is-sena ta' wara ir-Roma ħalqu ċ-ċentenarju. U kif nafu l-Italja hemm dik it-tradizzjoni li meta xi ħadd jalaq l-annu, iċ-ċentenarju, eċċetera, jieħu lik. M'hemm xejn casting stone ta' Karl. Le, ovvja. M'hemm xejn jiena smani jekk tippermettili Minuta ma ħanajdlek xi ħaġa Roberto, u inti taħseb illi ħadu lik il-Lazio fiċ-ċentenarju ma jieħduhx ir-Roma, kieku gwerra tkun. dawk żminijiet differenti. Żminijiet differenti. U l-kbar kollha ħaduh fiċ-ċentenarju. Tejdix, alright? Tejdix. Jien kull ma kont sa ngħid huwa li jien fl-opinjoni tiegħi issa jiena l-għandi simpatija u laqqas għandi ġifieri kontra Roma. Però naħseb li Massara falla bħala transfer market. L-ismijiet li bdew isemmu fil-bidu meta ġiju, alright, ma ħax wieħed minnhom. Forsi l-unika wieħed li nexxielu jieħu Wesley. Il-bqija l-oħrajn għala kemm semmew players in Roma ma ħadu xejn. Alright? Kien hemm dak hawn li kien jilgħab il-Brażil ipprefera jmur mal-Benfica u fejn mar. Alright? Jiġifieri jiena lija u Gasperini tiġawwera li mhux kuntent dak li ġara. Gasperini mhux ħeqgħod jomoda pubblikament jgħidha u mill-ewwel qal. Alright? Jiġifieri kien hemm ċertu problemi u again, hemm problemi ta' flus. Dik hija l-problema l-Italja. Problemi ta' flus. Mela għandek il-klabs l-Ingilterra
150 miljun lira Għall-avukati ħana għajdlek, I beg to differ ta' jekk hemm il-ġuħ l-Italja qed Turin, mhux Ruma żgur. La. Kull imkien hemm il-ġuħ l-Italja, mhux Turin. Le, biss. jiddispjaċini ma naqbilx miegħek fuq dal-punt. Milan Ħalejlek qiegħed nagħla. il-ġuħ. Milan qiegħed il-ġuħ hemm ċerti spekulaturi Amerikani li ħadu Skużani tħadlek hekk Roberto, ta' ma Right. aħna nitkellmu qegħdin ara. Mani, ħanejdlek. Jien għalija jekk hemm Turin m'hemmx ġuħ ta' Juventus batew biex ġabu ċertu players għax kellhom jonfqu l-agreements li għamel ġunto l-sena ta' qabel nefqu xi 120 miljun qabel beda transfer market biex inkunu għedna kollox. Ġifieri dawn l-affarijiet nżommu qudiem għajnejna. Rajt, però jien Karl nitkellem mod oġġettiv. L-Italja hemm problema ta' cash flow. Jekk tara transfer. Imma jien ma naqbilx miegħek fuq dal-argument u hemm daħat minnkom u hekk konvinċini fuq. Il-problema, skużawni, li hemm ta' Roma, u jien mhux għax it-tim ta' Roma xi meta jelabu medjokri l-għolwet li ngħidilkom. Il-problema li hemm Ruma hi il-kwistjoni tal-fair play finanzjarju. Dik il-kwistjoni li hemm għaliex mhix qiegħda l-kulħadd. qed tifhmuni x'inhi l-kwistjoni? Pereżempju, hija evidenti. Mela, ħanibdew minn hekk. Inti tgħid xi ħaġa oħra, Rob? Le, jiena smani Karl, di tal-fair play finanzjarju, mhux fair play finanzjarju, naqbel miegħek li Roma affettwatom. Però, as a whole, il-futbol Taljan għandu problema ta' cash flow. U kif tinduna li għandu problemi ta' cash flow? Ma mhux ta' kulħadd l-istess. Il-Como għandhom problema ta' cash flow, le. Tini ċans. Il-Como ma tistax tqabbilhom ma timijiet oħra. Right. Il-Como u l-Cremonese għandhom żewġ owners li tippumpjaw il-flus u nefqu kemm felgu. Right. Però ma tistax tqabbilhom ma' Roma, ma' Juventus, ma' Milan, għax daw ġast issa bdew jippumpjaw. Jekk tara transfers li għamlu t-timijiet prinċipali, ħafna mit-transfers, mhux kollha, ma ħafna minnhom. Kif huma? On loan with an option to buy. Dik hija l-ħfef mossa għalfej, għandhom fuq iżid inqas. Għandek ċans iżjed biex tħallas u jekk il-plejer ma jrendix. Tibgħatu lura and thank you very much. Ma blajċ kanna. Right. Kieku l-Juventus imxew dik il-mossa għal bosta players. Kieku l-lum mhux qegħdin fejdin il-Juventus. U l-istess ħaġa t-timijiet l-oħra. Roberto, nismaw kumment minn Kyle, għandna xi messaġġi u għandna xi argumenti oħra ma jimpurtax. Kyle. Mela, jiena bħal ma jgħidu l-avukati, Roberto, I beg to differ meta inti qed tissemmi fuq ir-Roma. Ir-Roma il-proprjetarji tagħhom sinjuruni kbar, mhumiex għammelin kif rajna, taħtom daw fi spazju ta' ftit żmien. Jgħidu l-Landa, imma ġiet tazza tal-Ewropa, il-Conference. Sena ta' wara, kieku mhux kulħadd jaf x'ġara, ir-Roma sewwa, konna nieħdu l-Ewropa League. Ġifieri ir-Roma qed ibatu u ilha ġejja di u hemm l-erq bdew kollha Taljani, bil-Taljani ħanuża hawn daqsxejn x'għamlu biex ipaċċu l-Juventus u dik il-verità Roberto. Għataw il-bajt biex jinkul mara. Biex paċċew il-Juventus waqqaw il-futbol Taljan għaċċajt u dik hija r-realtà. Għalfejn ma jtuhomx lir-Roma l-ground. Ilhom 13 żan ikbu. Għalfejn it-timijiet ta' Milan ma jtuhomx il-ground. Imma l-Juventus tawlhom. Di spjegali Roberto. Tilqu. Mela ħammorru ntelqu aħna tlieta naqblu. Mela lilek nagħtik slipper. Lilek nagħtini ċans. Stan, ħaj spiċċakar. Roberto, ħaj spiċċakar. Sballi l-argument, ħanajt tal-fejt. Mela inti biss għandek raġun. Stan, Roberto, ħaj spiċċakar l-argument Kyle. Ħaj spiċċakar l-argument Kyle. Ma jaqbillux. ħaj spiċċakar l-argument Kyle. Ħaj spiċċakar l-argument Kyle. Edin tlieta, għawek naqblu. Mela lili apparti li na oħxon u fin il-pis tajt ninġorra ġeli ħorfuqi. Il-Antonello tajtu karozza ġor fuqa, ek jisom daw, imma l-Juventus li ħallewhom jiġru u dak li ġara
Mela spiega li għalfej ir-Roma. Mela ħantijulek iċ-ċans għalfej ir-Roma u l-Inter l-timiet ta' Milan, għaxan ka Milan, ma ħallawx jibdu l-ground. Għalfej minn dal-kbar, tgħidli xax ħallaw il-Kaljarita, jew l-Udinese, il-kbar. Zom, jien ġibni di, alright, għalfej l-Atalanta, ħansemmi l-Atalanta li kienu tikun fil-Champions League, għandhom l-stadium tagħhom, għalfej. Fuq l-Atalanta mort, jien fuq it-timiet il-kbar. Ma l-Atalanta ma tistax tikkonsidra. U mela, oweja Roberto, oweja Roberto. Oweja. Le, ismani, għalfej, Atalanta u Udinese għandhom l-stadium tagħhom. Etta tkun retoriku, jiddispjaċini. Retoriku, le. Jekk għalik bir-rispett kollu, anka l-Fiorentina ħajkollhom il-ground tagħhom. Qatt m'għandhom s'issa. Mux qed jirranġaw il-Franki Bert, mela jaħasra. Ammettu, biex taw il-glorja lilkom, nejku l-futbol taljan, waqqaw ħadċajt. Mhux vera. Mux vera. Il-futbol taljan waqqaw ħadċajt Calciopoli minn hemm beda sejjer lura l-futbol taljan. Alright, il-futbol taljan mill-2006 mal-lura. Alright, dik hija l-verità. U kien għadhom kif għadu l-World Cup. Billi ħadu l-World Cup u l-qal taħlu darbohra. Baġġara, un biex jipaxxu l-Juventus ħallu tawhom 9 leaks wara xulxin. Ir-Real. Ma tistax tgħid li ma kienx hemm l-aħjar tim dak 9 snin? Imma kien ħalejlek ħaġa. Mela. Di, alright, intom kontu avvantaġġati. Għax ir-Roma ku kellhom il-ground tagħhom, aħna kellna tim tar-Roma. Għax kultant tinsew, imma ninsiex. Kellna tim ir-Roma, alright. Niftakar tal-aħħar gow ta' Manolas kontra l-Barcellona, kulħadd jiftakar, mbagħad ġejna mal Liverpool. Dak it-tim u di l-ikbar weġa li hemm Ruma, kieku ta' kellu l-backing ta' stadium, kieku ma kienx hemm il-penali, alright, tal-UEFA, li spiċċajna l-Salaħ, għax nikbin ejdom, il-Salaħ tbiħu 50 miljon. Umbad biex jadduna bizmin, alright. Ellison suppost kien xi 45 u tawna 55 compensation. U minn hemm beda r-rovina tal-Italja. Għalfej, two ways, two measures. Di spjegali li u mela tiġi tgħidla x'Atalanta dal-ground, l-Udinese dal-ground. Inti you have to compare like with like. Li jiddispjaċini b'dan l-argument ma naqbix miegħek. U għalhekk, il-Juventus tawhom iċ-ċans, tawhom l-opportunità ħallhom jiġru għax huma l-Juventus. Dik il-realtà u rajtu x'ħadna illum l-Italja qed ngħidlek. Dedin Dzeko, 39 sena, mal-Fiorentina, center forward. Ma wieħed mis-sette sorelle, Bert. Ma sette sorelle. Moti 40 sena. Xadni kemet l jien. Inti l-ġimgħa Mela lek, imma ġejna taċċajt. Ismani, ħanuri kemm il-futbol Taljan imbidel u mhux tal-Juventus. Il-ġimgħa l-oħra kellna l-ħabib tagħna Magri magħna. Alright. Il-Milan 2011 Pirlo, Gattuso, Nesta, u ma nafx min kien hemm iżjed, kollha ma ġeddewlhomx il-kuntratt għax qalulhom intom spiċċuti. Alright, issa Pirlo kull ma kellu 31 meta ġie mal-Juventus, il-Milan qalulu inti spiċċut, dabbar. Alright, 12 sena wara jew 13 sena wara x'jagħmlu l-Milan l-istess klabb imorru għall-play ta' 38 sena. Ara kif inbidlu żminijiet, ara kif inbidlet il-mentalità. Le, imma għadet, saħħa oħra. Sorry. Imma di li m'intix naqbel miegħek jiena, meta qed nagħmlu l-argumenti li jkunu fuq l-istess binarju. Altru kienu fl-aqwa kienu hemm Berlusconi. Altru kien hemm dal-Ġuda li qed isemmi l-ħabib tal-Antonello, bħal huma l-outri. Altru jkollok il-Moratti jifforkja u jagħti l-flus. Altru jiġu l-mejtin bil-ġuħ. U di l-problema, issa l-problema hija di. Ir-Roma bħala owners huma sinjuri. L-sponsors li għandhom huma sinjuri. Il-problema li għandhom ir-Roma hi li għadhom qed ibatu il-konsekwenzi ta' qabel. Issa jalla r-Roma, jien ir-Roma dirit narhom.
Tuhom ċans, jagħtuhom l-istadium ir-Roma, għala le. U jiġru minna, u jiġru minna, u jiġru minna, u jiġru minna. Anka t-timiet ta' Milan. L-uniku salvezza għal-futbol Taljan biex jaġġetla bir-rispett kollu. Mhux il-Juventus biex jaġġetla il-futbol Taljan, huma t-timiet ta' Milan laqas it-tim tiegħi. Għax kulħadd jaf meta l-Milan kienu sodi u din l-ironija. U qed jaqgħu ħafna maskri matul iż-żmien. Meta l-Juventus iddominaw l-Italja, kemm iddominaw fl-Ewropa? Is-sena ta' jien m'iniex Milanist. Meta il-Milan iddominaw fl-Ewropa? Kien għalfejn iddominaw l-Italja, ġifieri kien there's a continuation. Imma meta il-Juventus iddominaw l-Italja, x'kien hemm fl-Ewropa? Baħ. U dik hija l-verità. Issa ħan nistaqsi domanda oħra jiena. Ħalli anki però biex naqra kumment minnant il-ħabib tagħna Renato Vella li nixtieq insellimlu, Renato s-supporter ta' Sliema. Fit-transfer street ta' ċans it-tim joqgħod u jaraw id-diriġenza kif jilab kull logħba. Dan huwa kumment minnant Renato xtaq tara. Imma issa nistaqsi domanda oħra, tkellimna fuq il-futbol Taljan. Xaġa li inkwitatna ħafna jiena dis-sena. Jien ton taf x'għadni meċċ rigward il-transfer market tar Roma. Għax il-ħin qed jaħdmu fuq fadax affarijiet oħra x'qed inqajjem. Ara jien kelli mela ħaġa wan, l-ikbar għadu. Jien ma nafx kemm issegwu affarijiet intom fuq ta' Ruma speċifiċi, ma jenna Rom. L-ikbar għadu li hemm ġo Ruma hija r-Rumani u l-injoranza li hemm. U Napoleon stess kien jgħidha l-ikbar battalja li trid ma l-injoranza. Ruma ismijiet. Kuljum kien iħorġu 3 ismijiet. Kieku ġew l-ismijiet kollha li semmew fil-calcio mercato ma' Roma, sewwa x'kien jiġri? Is-Serje A kien jkollha tim jismu Roma 1, Roma 2, Roma 3, Roma 4, Roma 5. Imma dak huwa normali, dik hija Ruma. Ruma hija xi ħaġa partikolari, animal astratta liħ li ħadd ma jifhmu. Issa, jiena li hija Roma, għamilna kampjonat. Daw, ħafna minnhom isemmu għal sensazzjonaliżmu. Sewwa, dejja inkun għaddejjena ċine ċitta, nara lil Sabrina Ferelli u ngħidilha neħdu ritratt u nitfgħu fuq Facebook. Hawn min jgħidlek il-lustra l-parnix waħdabba. Hawn min jgħaddilek sija briju bija, jiġifieri il-kwistjoni hija di. Jiena lija il-merkato tar-Roma, inti ħejt, tgħidli għalfejn. Mela jien fej qabel kien ikolli players bħal Salah u hekk biex insemmihom nerġa' nitlaqhom. Ħellhom x'għamilna? Mhux talli dawk il-players. Alright, telqu bħal Kone. Jiena lija wieħed mill-aqwa midfielders li hemm bħalissa fl-Italja huwa Kone. Baqa. Bħal goaler baqa u stendewlu. U mhux talli hekk, talli ġabu players oħrajn tajbin. Ija, u għal mux daqsek sodisfatt, u nifmu. Dan inti, skont l-ambizzjonijiet l-għandek, biss li nemmen għarrajt, ma labnix ma xi timi ikbar, mal-Bologna li dat-tim ikkwalifika fiċ-Champions League, imma ma nemmenx jiena li dan wieħed minn dawk is-sette sorelli tas-soltu, għaddej dak il-perjodu żgħir, issa jerġente fa' fejkim bħas-soltu, u il-logħba ewej u kolli arbaħna. Ġifieri, jiena nemmen ir-Roma għamlu kampanja akwisti sensata, alright, da, ikun hawn ċerti timijiet, ċerti ismijiet l-aħħar darbin bdejt titħaq bil-kollega tagħna Magri. Qedlu dak minnu ma nafux. Hemm ismijiet u hemm ismijiet, issa mbagħad jiġi ikollok. Bniedem u li nemmen l-ikbar investiment li għamilna bħala coach u aħna dis-sena li dan għandu dik il-ħaġa li dak dil-plers iġibhom jitqatlu għalih. U diġà qed nara fir-Roma jien tgħidli mela fuq ġiex logħbiet ħadd iġġudikatin. Le, laqas qed ngħid jiena li ħaneħdu l-lik jew forget it. Imma jiena kemm jien nagħmel botta u risposta taf kif dejjem tkellimt wara l-ewwel jumejn tal-kampjonat Taljan. Li Roma minkejja li kellhom il-Mourinho u minkejja kellhom hekk qatt ma kellhom 6 punti kif għandhom illum. Daqqa 2, daqqa 1, ġiri xejn. Ġifieri insista li nista' ngħid għax da bil-fatti titkellem fil-futbol m'hemmx l-square root
li taqqat kif tittajjeb inti meta bdejna jitkellmu fuq li suppost jieħdu l-kampjonat għax jalqu l-100 sena. Sissa, jiena bħala bnidem ninsegwihom, għax hemm mod issegwi kif insegwi jien kollu għaddej u naqra u nagħmel. Hemm mod li tarhom superfiċjali, sissa jien sodisfatt bir-Roma u nemmen jekk ħajkun hemm antagonista għan-Napli, għalik, nemmen li ħajkun ir-Roma. La nemmen li ħajkunu l-Juventus, la nemmen li ħajkunu l-Inter, nemmen issa da. Ovvja, jien minix Nostradamu, għax kun għaf, per eżempju, Nostradamu, noqgħod nistenna immur l-Ingilterra u nagħmel lotterija ta' 36 miljun. Qed tifhmuni ġirid ngħid. Imma s'isseħ sodisfatt. Apparti minn hekk, ġabu l-Wesley, ġabu wkoll tfal ta' prospettiva. U ħaġa oħra li qed tixtri sabiħ ġo Ruma, ja m'għadhomx iħarsu lejlu ċuħ bħal Pellegrini għallu fuori dai koljoni. Għax dik hija ħaġa oħra Ruma li hemm għax Roman u Romanista. Jiena li għallu nġu tlieta li kienu Roman u Romanista, mill-li niftakar jiena x'kien hemm orrajt, qed tifhmuni. De Rossi u Totti, il-Pija Aquilani kien flop. Pellegrini għal bir-rispett kollu ma tantx nara daqshekk tajjeb. U diet li ġelu lek il-bozzozz, Totti fil-aqwa tiegħu rridu Real Madrid, meta daw kienu qed jibnu l-Galacticos. De Rossi, rridu timi. Issa Pellegrini taf min wasal għalih il-West Ham. Bir-rispett kollu li il-West Ham, da ma minix ħanħallathom mal-istil Real Madrid. Jiena nemmen li Roma eħe. Apparti minn hekk qed iġorru s-salib daw tal-fair play finanzjarju. Li ilu ġej minn sena l-sena. Jiġifieri li bniedem imbagħad ineħħilek l-eżuberi jiena li dak noddu u inti għamil taċċenna lih. Tibda -1 million. Mhux ċuċata ta'. Ara xi plejers tista' ġib 1 million u jkun 7 miljun tixi plejer b'saħħtu u hekk ittieħ 5 miljuni wkoll, jiġifieri b'dak il-parametri. Qed niftehmu. Mela. Issa Mela letteralment wasalna fl-aħħar u nixtieq li niddedikaw 5 minuti fuq il-futbol Ingliż. U jiena xi ħaġa li konċernatna ħafna u nixtieq kumment fil-qosor sew minn Roberto sew minn Karl huwa l-ammont eżaġerat ta' flus li ntefqu din is-sena mit-timijiet il-kbar Ingliżi fosthom Chelsea u Liverpool. Taħsbu li huma ġustifikati? 2 minuti għal Roberto, 2 minuti għal Karl u nagħlqu. Jena fimni, kem clubs Ingliżi, any kind of club, jena li jedaw il-players li jettu jintefqu. Lebda player ma jiswa 100-150 miljon, ġifiri. Xaxamlu għal Liverpool, jew kienu għal Paris Saint-Germain, jew il-Barcellona, jew il-Juventus. Jena li jedaw ma flejjes eżagġerati. Il-football ġi inflated. Ovvjament jena ma narax li dan huwa s-sabiħ tal-futbol daw il-flejjes kollha, ġifieri u naħseb li qed jintefqu ħafna flus li mbagħad eventwalment ħajspiċċaw ikunu nħlew. Għax l-ebda plejer ma jiswa dawk il-flejjes. Issa pur rispett ġifieri lejda Alexander Isak. Alright, mhux striker ħażin imma mhuwiex l-aħjar striker li hawn fid-dinja. Far from it. Ġifieri u ntefaq dawk il-flejjes li hawn prezzijiet eżaġeratissimi ħafna. Ġifieri meta ikomplu ibedu n-nies mis-sabiħ tal-logħba tal-futbol. Lejla ma tantx bilt ma' Roberto, ma fuq din ħanaqbdu jitfit u naqbel 100-200%. Eżaġerat. Per eżempju, le, hija stat ta' faddan. Ma m'għandekx fejn tmur bir-rispett kollu lejn kulħadd. Jiena lija l-Ingilterra jew qed isir ħafna money laundering fil-futbol għax il-prezzijiet redikoli għal min qed ibih. Mela l-United toqgħod qistim bħal dak jew spiċċaw nefqu 60 miljun fuq Onana. Ħallif diżastru frejjeċ u buddini m'għamlilhomx. Mhux kbira jew. Għax bir-rispett kollu naħseb laqqas hekk jinbih Żvilar ma jġib 60 miljun ta' Roma ħseb wara Onana. Biss, u xtaqt nagħmel punt ieħor għaċċennek ma jimpurtax fuq Roma fuq dak għax hu ġej mill-kampjonat Ingliż.
Umbagħad daw l-Ingliżi jiskantawni inġiri kif ċerti plejers jarmuhom. Per eżempju, għalija jiena il-mod kif ħadu l-Duncan Ferguson ir-Roma, għalija dak huwa plejer mormi. Jalla, issa maħna jaqbad. Biss, iċ-Chelsea kulħadd jaf kif qed jonfqu. Is-City dejjem jibqgħu is-City li meraviljawni dis-sena l-Liverpool, u nemmen 450 miljun sterlina nifqu. Sorry? 450 miljun sterlina nifqu Liverpool. Issa jien nemmen li tim kien hemm diġà u ma kienx hemm malfej daqshekk miljuni biex iżommu l-upkeep u l-pass li kellhom li kienu qabel, imma finalment il-flus mhux tagħhom. Issa min jixtrihom bħalna personali, u min jħobb il-wejx, min jħobb il-karozzi, min jħobb il-ħut. Jimħal inħobb xi torta u l-ikel. Ġifieri huma jafu. Issa naraw. Mela, grazzi Roberto u l-Karl tal-interventi tagħhom fil-programm tal-lejla, grazzi wkoll l-sponsors tagħna, Beauty Wisdom il-Katalan, Ejja Bet, Paper Avenue u The Barber, u minħeġġitkom biex tużaw is-servizzi ta' daw is-sinjuri il-xin direttament tkun qed tgħinu l-Kamra Sportiva tkompli għaddejja bil-programmi tagħha. Infakukom ukoll li madwar si oħra dan il-programm se jkun disponibbli fuq il-YouTube channel tagħna, għal daqstant tinsewx titlu, tafsu subscribe ħalli ma titilfu xejn mill-kontenut illi noħorġu. Il-programm li jmiss ser ikun nar il-tnej li ġej minn kajja festa xorta waħda ser nkunu qegħdin oner nar it-tnejn se nkunu qed niddiskutu l-Amateur League kif ukoll it-tazzi Ewropej fejn nista' nikkonfermalkom minn issa li ser ikollna rappreżentant ta' Hamrun Spartans biex apparti nitkellmu fuq il-Champions League u l-Europa League, nitkellmu wkoll fuq l-avventura tal-ewwel tim Malti li qatt tagħmilha fil-gruppi tal-Conference League. Sakemm nerġgħu niltaqgħu nhar it-tnejn li ġej, jien Antonello Bela, Roberto De Brincat u Karl Parnis, intukom il-lejl tajjeb, ħodu ħsieb u niltaqgħu nhar it-tnejn li ġej.